Il-punti li tqajmu waqt il-11 il-laqgħa ta' konsultazzjoni mal-Kabinett bit-tema Gvern li jisma' kienu bosta. Il-laqgħa kienet indirizzata mill-Ministru għall-Intern Manuel Mallija u s-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici. Fost oħrajn ħareġ li twaffqet entità apposta magħmula mill-ex Brigadier Morris Kallejja, l-espert fir-riżorsi umani Roderick Kutajjar u l-ex Kurunell Rejfil Farrugia. Lan ta' din l-entità u li kull persuna fl-armata tkun tista' tressaq ilment qudiema bidritt li tingħata risposta f'6 xhur. Dal-unit, kull min qiegħed fl-armata u għandu ilment, fi żmien 3 xhur iressaq dal-ilment quddiem dan il-unit, li dan il-unit qed jingħata s-saħħa bil-liġi għal 6 xhur biex jisma' dawn l-ilmenti u jirrakkomanda lill-Ministeru, ovvjament wara li jisma' il-veduti ir-rakkomandazzjonijiet tiegħu. Is-Segretarju Parlamentari Owen Bonnici ħabbar li l-qorti teħtieġ taġġorna ruħha ma' żminijiet. Mill-ewwel ta' Lulju se jkunu jistgħu jsiru applikazzjonijiet għal kawżi żgħar permezz tal-Internet. Mill-ewwel ta' Lulju li ġej, il-kawżi li jissejħu tat-talbiet żgħar, jiġifieri kawżi li huma ta' flus jien għandi nieħu jien naf 1000 euro. Dawk it-talbiet żgħar se tkun tista' tiftaħhom online. Ġifieri flok toqgħod tmur ir-reġistru, tipprintja l-karta u tippreżenta r-reġistru, mill-ewwel ta' Lulju li ġej, bniedem jista' jiftaħ il-kawża tiegħu mid-dar bil-laptop, jafas buttuna u ftaħt il-kawża. Waqt il-laqgħa semmew il-viżas u l-karti tal-identità, filwaqt li tħabbar li l-Assistent Kommissarju Neil Harrison se jkun qed iservi bħala kap fih dan il-Visa Central Unit. Se jiġi mniedi kunċett ta' one-stop shop f'Evans Building il-Belt Valletta, fejn wieħed ikun jista' jinqeda fejn jidħlu passaporti, karti ta' identità, ċertifikati u permessi għar-residenza. Ma setax jonqos li tissemma l-Whistleblowers Act fejn tħabbar li fil-jiem li ġejjin se jitħabbru d-dettalji dwar l-abbozz ta' liġi f'dan ir-rigward. Manuel Mallija ħabbar li jixtieq jara ċentru fil-faċilità korrettiva ta' Kordin fejn it-tfal ta' ħabsin ikunu jistgħu jilagħbu waqt li jarawhom il-ġenituri f'ambjent ferrieħi. Issemmiet ukoll l-industrija tal-films fejn il-Ministru Mallija żvela li hemm bosta kumpaniji interessati serjament fil-faċilitajiet li hemm f'Rinella. Minħabba kwistjonijiet legali sissa ma setax isir investiment. Il-Gvern stqarr il-Ministru impenjat li jmexxi negozjati sabiex din l-industrija tejjeb l-ekonomija Maltija b'mod sinifikanti.